Il-Pulizija rnexxielha ssolvi l-qtil tan-negozjant tal-laħam Ronald Galea li seħħ fi frar ta' 5 snin ilu. Galea ta' 65 sena minn Birkirkara kien inqatel fit-18 ta' frar tas-sena 2013 permezz ta' tieri sparati leħ meta kien ħireġ mill-fabbrika tiegħu tal-laħam fiż-żona industrijali f'Ħalfar. Għalkemm il-Pulizija waslet għal qattil ta' Galea u għandha biżżejjed provi kontrih ma tistax tresqu l-qorti għax inserta li s-suspettat ewlieni inqatel ukoll f'omiċidju separat li seħħ xhur wara l-qtil tan-negozjant li kien instab mixħud mal-art f'Adira Dem. Żvela dan il-kap tal-iskwadra tal-omiċidji l-Ispettur Kitarno waqt il-programm Coverage. Kellna każ partikolari li anke 2013 fi frar ta' 2013 fej persuna kien inqatel kif ħareġ mill-xogħol tiegħu. Il-pulizija kienet waslet għal dal-każ sentej wara l-qtil, però nserta l-persuna li kien ħejġi mressel qorti nserta kien qatel huwa wkoll f'dik sentej wara dan id-delitt u għaldaqstant ma setax jitressa l-qorti. L-Ispettur Arno spjega kif bl-eżitu ta' din l-investigazzjoni ġew informati wkoll il-qraba tal-vittma. Dan il-qtil seħħ meta f'pajjiżna kien hawn sensiela ta' omiċidji wieħed wara l-ieħor u l wħud minnhom għadhom mhux solvuti. Madankollu l-Pulizija għadha qed tinvestigahom bħal kull każ ieħor li sar fil-passat. Il-każ intesa' ngħid il-qatt. Ngħid il-qatt raġuni waħda li jibqa' miftuħ. Ovvjament jekk inti tkun investigajt kull lid li possibbli fil-każ u ma wasal tal-imkien ma jfissirx li il-każ qatt ma jissolva. Iva kellna każijiet li ġieli solvew wara ammont ta' snin, ir-raġuni tkun diversa. Intant fil-programm intqal kif mill-1970 l-hawn saru 237 omiċidju li 172 minnhom ġew solvuti fil-waqt li 65 għadhom qegħdin jiġu investigati. Mistoqsi dwar ir-rata tal-omiċidji f'pajjiżna, l-Ispettur Arno qal li wieħed irid jagħmel differenza bejn omiċidju u ieħor. Wieħed tajjeb li jagħmel distinzjoni bejn każ għal ieħor. U jekk tkompli tidħol fid-dettall tanka tal-istatistika, wieħed jara li f'rigward ta' Malta anke komparat ma' pajjiżi oħra ma naħsibx li hija daqshekk allarmanti għaskemm forsi wieħed jara l-figuri wkoll ta' dawn l-aħħar snin. Spjega li mingħajr ma wieħed inaqqas mill-mertu ta' kull qtil trid issir differenza bejn ġlieda għall-arrieda jew argument u sensiela ta' omiċidji li warajhom ikun hemm ċriki kriminali.